Leo Brincat jgħid li r-rapport tal-MEPA juri kemm Malta għadha lura fuq oqsma importanti tal-ambjent. Illi għadna fil-qiegħnet fejn jidħol dak li huwa manager tal-iskart minkejja ċertu titjib li seta' sar, qegħdin fil-qiegħnet anki f'dik li hija kwalità tal-arja u qegħdin fil-qiegħnet anki f'dik li hija enerġija rinnovabbli. Dwar l-użu tal-enerġija alternattiva, Malta kellha tipproduċi 10% tal-enerġija minn mezzi alternattivi sal-2020. Iżda s'issa pajjiżna pproduċa 0.2% biss u għal din is-sena mistennija jipproduċi 0.3%. Għal kontrarju Ċipru li daħal fl-Unjoni Ewropea ma' pajjiżna jipproduċi sa 5.4% tal-enerġija minn sorsi alternattivi. Huwa qal li r-rapport tal-MEPA juri ċar li fejn tidħol il-kwalità tal-arja it-ħassib tan-nies kiber minħabba l-effetti negattivi li dan qed ikollu fuq is-sistemi respiratorji. Il-MEPA naqset milli tiddikjara jekk kienx kuntenta bl-emissjonijiet ta' trab fin tal-power station li hu aktar perikolus mit-trab iswed. Dan fil-waqt li tender tal-precipitators fil-power station ta' Dellimara baqa' ma natax. B'dawn il-precipitators joħroġ anqas trab fin fl-arja. Fuq l-maniġġar tal-iskart Leo Brincat għalli 95% tal-iskart qiegħed imur fil-miżbliet meta suppost il-weda tal-gvern kienet li jnaqqas l-użu tal-miżbliet. Fuq l-ilma Leo Brincat għalli 90% tal-ilma fi Gżejjer Maltin għandu livell ta' nitrati li huwa l-massimu permessibbli tal-Unjoni Ewropea. U sansitra f'partijiet ta' Malta bħal Poales il-livell ta' nitrati ilaħħaq is-6 darbiet aktar.